Għall-elezzjoni ta' din is-sena 95.7% tal-elettorat minn 13 il-distrett huwa eliġibbli sabiex jivvota meta tikkumpara l-voti mhux miġbura għall-elezzjoni ta' din is-sena mal-elezzjoni ġenerali li saret fl-2022 wieħed jara li din is-sena ma nġabrux 839 voti aktar bit-total ta' voti mhux miġbura huwa ta' 15,312. F'din l-elezzjoni hemm 341,351 votant eliġibbli li jivvotaw mifruxin fuq 13 il-distrett. Id-distretti li kellhom l-akbar ammonti ta' voti mhux miġbura huma 12 il-distrett, l-10 distrett, id-9 distrett, l-ewwel distrett u imbagħad hemm it-13 il-distrett. Fl-ewwel distrett id-dokumenti tal-voti li ma nġabrux jammontaw għal 1199 li jfisser 4.5% tad-distrett u imbagħad fit-tieni distrett ma nġabrux 913 li jammonta għal 3.3% tad-distrett. Fit-tielet distrett ma nġabrux 1061 dokumenti tal-vot li jammonta għal 3.8% tad-distrett. Fir-raba' distrett ma nġabrux 2.6% tal-voti li jammonta għal 699 u fil-ħames distrett hemm 3% li jammonta għal 827 dokumenti tal-vot. Fis-sitt distrett hemm 663 voti mhux miġbura li jammonta għal 2.5%. Imbagħad fis-seba' distrett elettorali 2.7% ta' dawk li kienu eliġibbli biex jivvutaw ma ġabrux id-dokument tal-vot li jammonta għal 705 voti. Fit-8 distrett hemm 3.6% tad-dokumenti tal-voti mhux miġbura li jfisser 1009 voti u fid-9 distrett hemm 5.3% tal-voti mhux miġbura li jammonta għal 1444. Fl-10 distrett hemm 2000 vot mhux miġbur li jfisser 7.2% tad-distrett u fil-11 distrett hemm 965 dokumenti tal-vot mhux miġbura li jammonta għal 3.6%. Fit-12 distrett fejn hemm l-akbar ammont ta' voti mhux miġbura, 9.2% tad-distrett ma ġabarx il-vot li jammonta għal 2433 u finalment fit-13 distrett li huwa dak ta' Għawdex hemm 4.4% tad-distrett li ma ġabrux il-vot li jammonta għal 1394. Il-postijiet tal-votazzjoni jalqu fl-10 ta' filgħaxija u Net Television se jibqa' bdej bi programm speċjali sa tard bil-lejl xin joħroġ it-turnout ta' din l-elezzjoni ġenerali.